Ma kien hemm l-ebda recording moħbi jew imħassar li ħamel Vintewma, il-middleman fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Bir-recordings kollha jinsabu għand il-Europol. Għal dan l-Ispettur Kurt Zara hekk kif l-erba' komplet il-kompilazzjoni kontra n-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello ġiet ippreżentata l-maħfra preżidenzjali li ngħata mill-Vintewma. Tewma kellu jkompli l-kontro eżami, iżda l-Ispettur Zara informa lil qorti li mhux se jitla' jixed minħabba li qed jiġi rikoverat l-isptar wara l-każ ta' 3 filgħaxija. Xehed l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar li kienet jiġi assistit mill-avukat Ezekiel Bsajla. L-eks kummissarju qal li meta ġie arrestat Vintewma beda jinsisti li jiġi assistit minn avukat tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil jew Jason Azzoppardi jew Carola Colina jew Beppe Fenekadami. Qal li meta l-Pulizija kellha recordings ta' Tewma fida bdew il-laqat kemm fuq il-proklama kif ukoll fuq l-investigazzjonijiet. Qal li kienu saru laqat ukoll Kastilja li għalihom kienu kun hemm preżenti l-investigaturi, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u Keith Kembri. Taħt ġurament, Lawrence Kutajjar tkellem dwar laqa li kellu ma' Edgar Brinkat magħruf bħala l-ġojja u ħabib ta' Vintewma. Qal li mar id-dar tiegħu b'ċitazzjoni. Meta kien għandu, Kutajjar saqsih dwar Tewma u jekk jafx li għandu xi recordings brabta mal-qtil. Kutajjar qal li hu qatt ma tkellem mal-ġojja la fuq flus, raids jew proklama. Jekk xi ħadd jgħid li Tewma tani xi flus minħabba l-proklama jew ikun qed jikdeb jew inkella qed jiblaffja. Vintewma stess qal taħt ġurament li kien isemmi lili biex jiblaffja, qal Lawrence Kutajjar taħt ġurament. Għal xi ħin is-seduta komplet fil-magħluq minħabba li l-Ispettur Keith Arno informa lil qorti li qed jissemmew xi nies li m'għandhom l-ebda konnessjoni ma' dan il-każ. Meta s-seduta reġgħet bdiet tinstema' fil-miftuħ, il-Maġistrat Rachel Montebello iddeċidiet li r-recordings m'għandhomx jinstemaw fil-pubbliku hekk kif jistgħu jkunu ta' detriment tal terzi persuni kif ukoll fl-interess tal-ġustizzja.